fadlu 20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Ġie inawgurat ix-xogħol ta' restawr li sar fuq il-faċċata tal-Knisja tal-Franċiskani ta' Ġiesu li tinsab fil-kantuniera ta' Triq San Ġwan u Triq San Tursula fil-Belt Valletta. Ix-xogħlijiet ta' restawr fuq il-Knisja bedu f'Ottubru tal-2022 fi Triq San Tursula fejn l-interventi kienu jinkludu ix-xogħol ta' tindif, bdil ta' ġebel, tikħil u milli ta' fili skont il-bżonn. Zeba kisib is-siment u tikħil li sar fil-passat neħħa b'attenzjoni kbira minn fuq il-faċċata biex ma ssir l-ebda ħsara lill-ġebla oriġinali. Ix-xogħol ta' restawr tmexxa taħt is-supervizjoni tad-Dipartiment tar-Restawr u l-Preservazzjoni u sar b'investiment ta' madwar 220,000 euro. Patri Ramon Farrugia li huwa l-gwardjan ta' din il-Knisja spjega ma' News li peress li l-faċċata tal-Knisja fi Triq San Ġwan tinsab fi triq kemm xejn dejqa u dellija u li kienet ikkaratterizzata minn qoxra sewdinija, speċjalment fil-gwarniċ u l-pedament, il-ġebla kienet qed tfarfar u titmermer f'ċerti partijiet bħal fondispizju u bekk intilef ċertu dettall arkitettoniku. Il-restawr tal-faċċata tal-Knisja tagħna kien ħolma, ġifieri kien ħolma meta aħna bħala fraternità nġbarna bħala fraternità ġdida su tlissin nofsilu minn hemmhekk beda l-proċess. Kien ħolma l-ewwel biex jagħti dinjità lill-Knisja li hija Knisja importanti ħafna li tiġbed eluf ta' nies matul is-sena. Min-naħa tiegħu is-Sindku tal-Belt Valletta Alfred Żamejt spjega li x-xogħlijiet lestew fil-ħin biex il-Knisja tkun tista' titgawda fi-sbuħija kollha tagħha għal żmien ir-Randan u sussegwentament l-Għid. Hawn tkellem ukoll fuq il-purċissjoni tad-duluri li ħarġet minn din il-Knisja fejn spjega kif tinħew l-imwejjed u s-siġġijiet tul ir-rotta biex din tkun infakra fl-intjier tagħha. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici għalli jinsab ċerti li l-arfin ta' din il-Knisja fil-Belt se jkompli jiżdietu dan ir-restawr jgħin ħafna biex tkompli tokkupa post importanti fil-qlub tal-Maltin u l-Awċin. Dan għamilni ħalli aħna nafu r-rabta li l-Knisja ta' Ġiesu għandha ma' dawn il-jiem tal-ġimgħa mqazza. Dan din hija Knisja importanti ħafna l-poplu Malti u Awċi kollu, wirt kulturali straordinarju u aħna rridu li dan il-wirt ikompli jimxi l-qudiem.